Pajjiżna għandu fost l-aqwa ekonomija fl-Ewropa bis-saħħa tal-bidla mill-politika ta' austerità qabel 2013 għal politika ta' investiment fl-aħħar 10 snin. Fost l-aqwa ekonomiji tfisser fost l-aqwa rati ta' ħolqien tal-ġid u b'dak il-ġid biss nistgħu nkomplu nsaħħu lill-familji u n-negozji tagħna. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Ministru Clayton Bartolo u l-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Steve Ellul waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista kif aċċennaw għall-aħħar riżultati rekord fil-qasam turistiku f'pajjiżna filwaqt li spjegaw kif dan l-istess settur huwa indispensabbli għat tkabbir ekonomiku u l-ħolqien tal-ġid. Il-Ministru Clayton Bartolo sostna kif dawn ir-riżultati nibtu minn 3 raġunijiet ewlenin. Il-ħidma favur il-wasliet kif waslu l-fuq minn 3 miljun turist fil-Gżer Maltin matul l-2023. Ħidma favur aktar il-jiel imqattajn f'Malta fl-istess sena li laħqu l-fuq minn 20 miljun u 200,000 lejl u fl-aħħar ħidma favur in-nefqa turistika. In-nefqa tat-turisti f'pajjiżna fl-ekonomija is-sena li għaddiet laħqet 2.7 biljun euro. Żieda ta' 20% fin-nefqa turistika meta mqabbla ma' dik ta' qabel il-pandemija, jiġifieri tal-2019. Ras għal ras matul il-vaganza tagħhom f'Malta, it-turisti nefqu medja ta' 898 euro, ġifieri qed ngħidu kważi 900 euro kull persuna. Minħa tiegħu il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Steve Ellul enfasizza kif dawn ir-riżultati jimbtu minn investiment kontinwu u fiduċja. Żewġ fatturi importanti ħafna li jikkaratterizzaw it-tmexxija ta' Robert Abela mhux biss fis-settur turistiku imma fis-setturi kollha tal-ekonomija Maltija. Li temmen u tinvesti fil-ħaddiema u fin-negozji tagħna sabiex flimkien nattiraw mhux biss investiment imma investiment ta' kwalità f'kull rokna tal-pajjiż. Sa dan it-tant il-Partit Laburista temm jgħid li l-Partit Laburista fil-Gvern se jibqa' jagħżel it-triq progressiva li tajn lin-nies li tinvesti fin-nies għax l-investiment iġib aktar investiment u l-fiduċja iġib iżjed fiduċja.